Il-Parlament beda jiddiskuti emendi fil-liġi tal-Pulizija biex il-Kummissarju tal-Pulizija jibda jinħatar b'sejħa pubblika u bi proċess ta' skrutinju mill-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi. Fid-diskussjoni li bdiet it-tlieta fil-Parlament, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali sejjaħ dan il-jum bħala storiku għax qal li għall-ewwel darba fl-istorja għandna gvern li lest li jneħħi s-setat minn idejh biex jinħatar kummissarju ġdid. Għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna gvern li lest ineħħi minn idejh id-diskrezzjoni assoluta illi kellu kull gvern sal-ġurnata tal-lum, illi kellu dan il-gvern fl-ewwel 6-7 snin tiegħu, illi kellhom gvernijiet oħra ta' qabilna illi jaħtru huma b'mod dirett il-Kummissarju tal-Pulizija. U jum storiku għaliex għall-ewwel darba f'dan il-Parlament għandek gvern illi ġie quddiem dan il-Parlament jipproponi huwa stess illi jerħi minn idu poter assoluti li dejjem kellu f'dawn is-snin. Il-proċess se jkun aktar miftuħ u trasparenti u jirrispetta wkoll ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Dr. Camilleri qal li huwa tkellem mal-Kummissjoni Venezja li se jħedd din ir-riforma bħala pożittiva li tieħdok fid-direzzjoni tajba. Il-Gvern qed jipproponi li s-sejħa pubblika titmexxa mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li l-membri tagħha huma maqbula bejn il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Tkellimt mal-Kummissjoni ta' Venezja, tkellimt anke fil-preżenza ta' kollegi tiegħi ta' Edward Zamit Lewis, il-Ministru tal-Ġustizzja, ta' Stefan Srinzo, Segretarju Parlamentari, li anke kellna video conference u qed ngħidu dan għaliex tawn il-permess li ngħidu. Tawn il-permess li niġi quddiem dan il-Parlament u ninformakom illi kellna din il-video call magħhom fejn anke ddiskutejna fit-tul din il-proposta u anke proposti oħrajn u anke illi għarfu li din hija proposta pożittiva ħafna li tieħdok fid-direzzjoni tajba anke fejn tidħol din ir-riforma. Il-Ministru Camilleri qal li l-Korp tal-Pulizija mhux robot u fil-waqt li ma tistax tbiddel mill-lum għal-għada ħajara li jitwettqu t-tibdiliet meħtieġa. Sostna li dak li ħadd ieħor ma kellux il-kuraġġ li jagħmel se jkompli jwettqu dan il-Gvern. Ħabbar ukoll li l-Gvern se jwettaq bidla fl-istrutturi biex jiġi evitat dak li qegħdin nisimgħu fil-mezz tax-xandir. Dan minkejja li huwa impossibbli li jinqata' kull abbuż. Illum qed innedu l-ewwel bidla illi ħatkun il-bażi ta' ħafna bidliet. U l-effett tiegħu jiddependi minna l-koll u minn kull persuna illi tilbes dik l-uniformi l-blu illi tul is-snin u sal-lum il-ġurnata tant kien hemm u għatem persuni illi jilbsuha bi gburija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.